Radio 101 jipprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. Il-teatru Manuel ta' 228 sena reġa fetaħ blibsa ġdida fil-glorja kolla tijaw fil-27 ta' diċembru 1960. Kienet serata di gala mill-Lisbaħ. Kellu jkun il-gvern kolonjali li sewwa ir rapara u żejjen b'nefqa sostanzjali il-Manuel, wieħed mill-iktar teatri antiki u għat li zaħir wieħed mill-isbaħ tal-Ewropa. Dan huwa fatt li ma tantx jagħmel unur lin-nazzjonaliżmu kulturali tagħna imissu kien gvern Malti li salva wieħed mill-aqwa ġojjelli artistiċi li għandna. Artisti Il-Manuel fetaħ Coppelia il ballet famuż ta' Saint Leon fuq il-mużika ta' Delibè. Pajizna għat li kellu il-korpo di ballo tal-opri li kienu jisfnu l-ballo li għandhom ħafna opri, najdu għahna id-danza delle ore tal-ġokonda, u ġi ballet zaħir għat ma kien ra kumpanija sħiħa u tajba tal-bale li tati bale ta' tletatti bl-orkestra speċjalizzata u bil-koreografija kollha tagħha. Ftit minna l-Maltin meta nsifru nfittxu li naraw f'Londra jew f'Ruma rappreżentazzjoni ta' ballet, għat li hawn ukoll dawk li raw sa l bolxoj ta' Moska. Imma sa minn ħafna qabel it-televiżjoni, iċ it cinematografu kien il ir-red shoes u għalhekk ħafna kellhom idea tal-bale. It-televiżjoni wrietna xi mill-isbaħ bales ta' Tchaikovski, ta' Stravinski, Prokofjev, għalek il ballet kellu diġa il-fans tijaw fosna. Iktar u li ħafna xebbit tana kienu talmu sfin klassiku fl-akkademja tal-Prinċipessa Putatin. Sendati fil-osor l-istoria ta' Koppelja. Dr. Coppelius, artiġan xieħ tal-ġugarelli, għamel pupa li timxi u t Tant ħarġit sabiħa li Franz, zazuħ tal-raħal, għat li kien ma Swanilda ġennen iġġennen fuqa għaxħaseb li din il-pupa koppelja li kien jara fettiqa ta' fuq il ħanut kienet bint Dr. Coppelius. Swanilda l-indla tinduna li Franz telefrasu għal dik iċxabba u fl-imkien maħbiba jissip il-muftiħ ta' d-dar ta' xieħ u jitlu għal koppelja. Sa tant Franz jiprova jitla u jitħol b'sellu mit-tieqa tad-dar. Swanilda, meta ssib lil koppelja wara portiera tinduna li l-arus kien iġġennen fuq pupa. Dr. Coppelius ikeċċi l-kulħat minn daru li lil Franz li jirnexxielu irraqat bduwa. Dr. Coppelius jibda jaqra malajr il-ktieb ta' sħaħar li kellu biex jagħti l-ħajja l koppelja u jiżewwiġa lil Franz. Iżda swanilda li kien il t tistaħba waqt li xieħ kibitlu fuq u tijaw tilbes l bis ta' koppelja. Swanilda tibda tisfen u xieħ jaħseb li kien ir nexxilu jgħati l-ħajja lil-pupa li tant kien iħob. Swanilda taħseb li dak il-ġuvni ri għed kien iħor imma. Meta dinduna li kien Franz, tajmu u jamlu paċi. Ix-xieħ jem b'albu maqsuma. Bil-pupa kollha zmattata li kien ħaseb li ħadet il-ħajja fideħ. Franz u Swanilda jizzewġu u fl-ħarat naraw il-festa u sfin tar-raħal kollu. il baler Rambert kien waħda mill-laqwa kumpaniji internazzjonali tal-Balet li darat bosta bliet tal-Europa u bosta pajjiżi -si oħra il-prima ballerina swanilda kienet Lusset Aldu li għat li zazua diġa kella fama u kienet għamlet suċċess kbir f'Londra, f'Bologna u f'Ispanja. Kenneth Bannerman kien Franz. Norman Morris kien Dr. Coppelius u Jane Sanders kienet Coppelia. Il-koreografija kienet ta' Ivanov. Il-Manuel seta' iġib il-Rambert għalix en fl ispejjeż -yes, il-British Council. Il-Ballet Rambert ta' kol Giselle, waħda mill-kapolavudi tal-Ballet, Giselle għanda suġġett traġiku. Albrecht, duka imdejja mill-ħajja tal-palazzi, imora għattafti ta' żmien ġoraħal u jihu l-isem ta' Lois. Jinnamra minn Giselle xebba kampanjola l-istirtħobbu. Waqt il-ħsat, il-nistarraħal jitolbu l-ġizel tisfnilom. Omma, ma tishtiq ix tisfen, u twissija li kerem xebbit li minħabba l-ġen ta' sfin li kellom mietu qabel ma' zewġu u l spirti taħħom kienu għadhom jidġerrew mal foresta. Helarion, li kienu kol innamrat minn ġizel, irnexxilu jiskopri li dak il ġuvni li tilfela rasa kien eħat jila bloba doppja. Ix-xabla tijaw bl-arma dukali s-sudatu fis-suspett li kellu. Sa il prinċep u bintu Batild li kienet arusa ma' Albrecht marru għal kaċċa fil-post. Helarjon jara kif il-laqqa l prinċeb u l bintu ma' Albrecht u naturalment jarfuħ. Batilde tajt li ju la rustaxa u l-povra Giselle bil-kolb li ħadet titlef rasa u tinqatel bl-istess xabla ta' Albrecht. Qabel ma tmut fid-deliriju tagħha tisfinlu id-dansi li żivnitlu meta namra minna u tmut fidejh. Albrecht, bir-rimors f'qalbu, bil li mur bil-moħħbi fil-foresta biex jitlob fuq il-qabar ta' Giselle. L-ispirti tal-Willis, xebbit li mietu bil-passjoni ta' sfin, iduru madwaru u r-reġina tagħhom li l albrecht jisfen bla nifs biex imut kif mietu huma iżda rruħ tajba ta' ġizell is-salvaħ. Iż-żewġ balejz għat li l-Manuel mandux pal kbir bizzejiet għal jom u għat li kienu ta' ġeneru teatrali ġdid, sfin bis bla u blakant, ġew mil-quwa specialment speċjalment miż-żazax. Il-Kumitat ta' Teatru Manuel presedut l-ewwel minn Reġimela u mbagħad mill-Kurunel G.C. Gatt, kien kompost minn Dr. Victor A. E. Mercia pala tesorir, Mr. Albert Aġus Ferrante pala segretarju u Miss Signura Ines Bonello Asa u minn notar Dr. Vincenzo M. Pellegrini pala membri. Wara zdid Graham Binz. Mr. Michael Kisson, nidem kollu entuzjazmu a teatru, kien il-manager. Il-Kumitat Ernexilu fl ewwel sena tal-Manuel jatina program li għall livell għoli u għal varjeta kbira tijaw ma kellix iħor li għaddiħ. Wara zewċ bales kena l-Sir Donald Wolfit u l-Lady Wolfit, żewġ artisti bar tal-Old Vic, jirreċtawna tawna scenes from Shakespeare li kienu daru bihom ħafna pajjiżi u taw el-fejn rappresentazzjoni ta' unnaċeni minn Otello u minn Hamlet, minn Macbeth u minn Richard III, minn Henry V u minn Twelfth Night. il pianista marufa Moira Limpini ta' Londra li Kondarija diġa smajna snin qabel fil fenisha tatna tna recitals. Da' et sonata ta' Mozart u sonata ta' Beethoven, zewċ notturni ta' Chopin, zewċ bagatels ta' Bartok, Litz, tlet preludi ta' Rachmaninov u Schomburg. il korus Melitensis u l-Orkestra tal-Manuel taħt il-Maestro Sammut tawna il-Fantasia Korale ta' Beethoven, l-Inno al sole mill-Liris ta' Mascagni u Beyond the Unknown ta' Vaughn Williams. Anna Maria Bizazza akkumpanjat bil-pjanu. Bice Bizazza kienet u għada ta' l il kor l-aħjar kor malti ta' 65 rruħ. Il-kumpanija l-MADC, kumpanija, kumpanija tal-proza ta' dilettanti Ingliżi li il sa' mis-sena 1910 ta' tina ta' kull sena xohut mill-laqwa plays u um musicals Ingliżi, i The Grass is Green, play moderna tajba. Ftit wara, il-Principessa Puzaten, li waqfet f'pajjiżna il-Russian Academy of Dancing, taħtna u min mill isbaħ programmi tagħha li ħadu sem fiħi solisti Tanja Bajona u Anna Maria Karige. Il-Manuel, sam l ewwel sena bla freski tal-palki kolla xeni ta' Malta restaurati bil-poltruni, bil-limfi, bil-portiri ġodda, reġa daħal għall-istagġunijiet tal-opri ma kinux l-istaġunijiet tal-opri ta' żmien ta real b-16 l-opra kull sena, imma għalbidu kienu staġunijiet bsitta u bitmin opri. L-opra l-lum tant għanda spejjes li jekk ma tkunx sussidjata bil-kbir, kif l-istaġun tal impriża ta' Ines Cantoni kien s-sussidjat mil-gvern tal-jan, tħalli f'teatru zaħir bħal Manuel Telf kbir. Is-Sinjura Ines Cantoni kienet l-armla tal-Maestro Luigi Cantoni li kien id-direttur tal-Orkestra ta' Bosta Soġunijiet tal real u wara l-gwerra id-dirija ħafna opri fil-Radio City u fil-Gaiti, fil-Nights Hall u fl istess Manuel. Luigi u Ines Cantoni baqaw f'pajjiżna jgħalmu l-kant u jekk gawdejna staġun wara iħor ta' opri nafuħ lilhom. Signora Cantoni millix li metet f'Milan. Baqat tħobb lil Malta. U meta xi Maltin kienu jmorru jarawa kienet tikkommovi ruha bil-gost li kienet tieħu. Is-Sinjura Cantoni sabet l enerġika enerġika ta' Signora Ines Bonello, entużjasta kbira tal-opri u tal-mużika u marufa fiċ ċentri teatrali ta' Milano ta' Ruma kważi daqs kemmi marufa f'pajjiżna imdawra dejjem bil-ħbib u bil-ħafna neputijiet tagħha. L-istaġun tal 1961 kien staġun tajjeb, il-norma li fetħet l-istaġun Karla Ferrario, prima donna msemmija, kottiħu gost ismaħħa. in norma b'dik il-mużika melodjuza tagħha bil-famuza Kasta Diva, i-opra antika. U jekk ma tismaħiġ kantata tajjeb, aħjar ma tismaxħa xejn. Il-Fedora, Luciana Bertolli, il-tenur Giuseppe Savio, pala Loris, u bil-baritonu Afropoli, kienet ukoll tajba. U l-opri l oħra fostom Zaza, li f'pajjiżna ma na matanċ natat għat li adattata għal ma kienux xħzina. L-opri l oħra kienu il-rigoletto, il-bohem u l-barbiere. Il-Maltija Ġuljet Bizazza kienet Rosina fil-Barbiere. mill ewwel ġranet sal aħħar t-Ottubru tal-1960 kena varjetà kbira ta' rappresentazzjonijiet. Bdejna bil-famuża Margaret Rutherford tal-Old Vic li taħtna World Premier ta' Our Little Lives. Bosta episodi e bazati fuq xolijiet ta' Molnar, ta' Chekhov u ta' Steinberg ta' De Musset. Jean Bloch, Brenda Duncan, Margaret Whitley u Stringer Davis, artisti tal-West End tal Londra. Tawna wkoll Flotsam and Jetsam li juri l ħajja ta' kamp ta' displaced persons. Wara kenna il labyrinth Jean Moore u Clan Wheatley. Jean Moore kienet is simmit ħafna fil-South Sea Bubble li reċitat wara Vivien Lee Flondra. Jumejn wara ġit il-ballerina Spanjola ta' fama mondjali Inezita. Inezita twildet fi New York, kella maħħa l-kitarrista Paco Tones flimkien ma' pjanista u kantant. Zifnet bosta danzi, fostom danzi tal-mużiċisti Spanjoli, Granados u Albeniz u danza klassika ta' ġeneru orientali il-flamenko li tiġba il-kutla danz ta' North America. Fiġranet wara dejjem f'Ottubru ġiet il Nottingham Playhouse Company, waħda mill-kumpaniji li naraw fil-West End ta' Londra li tatna Macbeth ta' Shakespeare, John Neville tal-Old Vic u Margaret Tidesack u A Man for All Seasons b'John Neville fil-parti ta' Sir Thomas More, li konna rajna u koll bħala film wieħed mill aħjar films. Parti kbira mill repertorju kienet Ingliza għalix kena gvern koloniali u l-British Council en ħafna l-Manuel. Il-Konsulat Taljan barra li sus sussidju tajje pal-istagjun tal-Opri ġapu kol is soliste di Roma bl-spinetta venezjana u bl-istrumenti ta' zmina. Idoqqu il-mużika barokka ta' Telman, Monteverdi u Bach. Waħda mill lisbach serrati tal-Manuel kienet dik meta Louis Kentner, pianista ċelebri da' Chopin, Mozart, Bartok, Litz u Kodalej. Kentner u pianista ungarista fama mondjali li da' taħt diretturi bħal Bruno Walter. Beecham u Klemperer. Il-Manuel kien beda bi tri ta' ċelebritajiet tal-mużika. L-MADC ta' ukoll kol ċerri waħda mill lisbach plays ta' Chekhov u l-Malet li twildet fl-1946 u kibret taħt id-direzzjoni ta' Ivo Muscata Zoppardi bdiet tideru kol fuq il-palk tal-Manuel ġdid. Wati kakija i produċa id-bissima tal-ġokonda ta' Aldous Huxley bil kumpanijati tiegħu tal-proza b'Joe Fenek, Mary Camilleri, Mary Attard Gude, Ines Farrugia u Gemma Portelli. Iżda fuq il-palk Malti ser nitkellem fit-tul fl-aħħar ktieb tiegħi u għalhekk snin li ġejin ser naqbżu. L-istaġun teatrali tal-1962 kienu kol staġun tajjeb. Is-sipariu infetaħ l għal darba għal Manon Lescon ta' Puccini, b-Magda Olivero, waħda mill-laqwa prima donni italjani imsemmija għal Manon tagħha. Fl-1962 l-Olivero ma kienx żażuha imma kien għadha tajba u in kwelle trine morbide tagħha ma ninsejaqat. Degrie kien it-tenur Antonio Bartoli. Is-seba' bri oħra kienu l-Andrea Xenier ta' Giordano bit-tenur Giuseppe Savio bħala Xenier, Il baritono Felice Schiavi, per Gerard, o il Prima Donna Elisabetta Barbato, per Maddalena. Il trovatore, u il ballo in maschera, ta' Verdi, il favorita, u Rita, giù dal Malta, ta' Donizetti, e il medico suo malgrado, o il pro dal Malta, ta Salvatore Allegra. Il-konċertista principali ta' sena reġa kien l Louis Kentne. Tana fantasia ta' Bach, sonata in A flat major ta' Beethoven, l-erba ballads ta' Chopin u Leni di Pellerinage ta' Litz. Ġewu kol l-Stars of London Ballet, tlet ballerini principali ta' fama mondjali. Il-prima ballerina kienet Paula Hinton, il-ballerini rġil kienu Alexis Racine ta' Sadler's Wells u ta' Covent Garden li kien zeven ma' Markova Fontaine, Nerina u Evette Chauvi u Walter Gore li li kien il-partner ta' Lopokova u wkoll ta' Markova u Fontaine. Kien il-favorit ta' Leonide Massine. L-Stars of London taw tlet rappresentazzjonijiet. Zifnu ballez klassiċi bħattinijat ta' Swan Lake ta' Tchaikovsky, bil-koreografija ta' Petipa u les-silfid fuq il-muzika ta' Chopin. Fost il-ballez moderni tnej minnom għadom u dim-għajnejja. Litters of Darkness i bazzata fuq storja traġika ta' seklu 19 ta' tfajla li kiena ġit mibauta l-manikomju mir-raġel biex jahles minna. Ma kienieċ biġduna imma fil-manikomju da l-irratu l sofrit spiċċat biex tilfet It-fajla kienet Paula Hinton. Il-violent one kien Walter Gore u il-gentle one Harry Hayton. Il-hoops fuq il-muzika ta' Polank ta' l-artisti ta' ċirku jilabu bejnietom għal bil-hoops l stars of London ġabu u mawkoll l-orkestra ta' 14 maħħom il-koreografija ta' din il kumpanija kienet mill lahjar Fl-1962, barra l-Inglisi ġew ukoll jisfnu l-Indjani, Ram Gopel, Malika Devi u Toni Morena mal-gruppo di Bajja Espanjol. Tawna bosta flamenco dances, kena zewġ konċerti tal-pjano ta', ta zewġ pjanisti tajbin mal-tin. Cynthia Turner, Beethoven, Litz, Chopin u Debussy, Nadia Kisson, li komplit li studji taħħa u graduat fl-Amerika, daqqet Mozart, sonata ta' Beethoven, Bartok u Ravel. Il-Korus Melitensis kanta l-oratorio La Resurrezione di Cristo ta' Perosi u l-prologu tal mefistofele ta' Boito. Le Medici produġid The School for Scandal ta' Sheridan, O plays moderni, the amorous prawn, the sound of murder, o breath of spring. Li G. Prodot min, o hadmet fehokol, Catherine Warren, likinet ilahamsa, o tletin sena, to produci hafnamil plays. Tani.